L-għonek l-importanza tal-laqa tal-lum kienet importanti ferm li poġġejna madwar Mejda, il-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea, l-Kummissjoni u koll flimkien mal-istati li jiffurmaw l-Western Balkans, li qed jaspiraw li eventualment jissieħbu wkoll fl-Unjoni Ewropea għaliex hemm valuri li tista' tgħid huma komuni. L-kruċjalità ta' din id-diskussjoni kellek punti diverġenti wkoll imma tara kemm hemm ukoll daqstant ieħor suġġetti li huma komuni u sfidi li huma komuni. Semmejt inti l-qasam tal-enerġija u rajna llum waqt li konna qegħdin niddiskutu wkoll kemm dan huwa suġġett ta' priorità tista' tgħid għal kull minn kien madwar il-Mejda. Id-diskussjoni dwar l-immigrazzjoni fejn hemm hekk tara fenomenu li forsi qafej qabel konna nitkellmu żjed pajjiżi bħal Malta u l-Italja dwaru tista' tgħid kull minn tkellem madwar il-Mejda wkoll illum qajjem dan is-suġġett anke minħabba r-realtajiet li żviluppaw fil-bidu ta' din is-sena. Il-pista tal-inflazzjoni wkoll u tal-laċċja ħdak mal-prezzijiet tal-enerġija, kwistjoni ta' provvista u ta' prezzijiet tal-enerġija. Jiġifieri iva l-istrateġija mbagħad li rajna li qed tittieħed ukoll fuq sfond Ewropew kemm għamilna tajjeb aħna bħala pajjiż illi kemm waqt il-pandemija u kif ukoll meta kellna dan l-isfidi ġodda fi frar illi għadda dejjem bqajna policy konsistenti dik li nibqgħu viċin ħafna u nappoġġjaw il-bżonnijiet tan-nies, ħadna deċiżjoni strateġika nista' ngħid li kienet unika madwar l-Ewropa kollha fejn żammejna l-prezzijiet tal-enerġija kif ukoll tal-fuels stabbli. Kien hemm min id-dubbi ta' dik id-deċiżjoni nemmen li ftit ftit iż-żmien qiegħed jagħtina raġun anke bil-mod kif ikkontrollajna l-inflazzjoni, kif l-investiment dirett barrani baqa' ġej lejn pajjiżna, kif l-investiment lokali baqa' tista' tgħid jifjorixxi l-konfidenza u l-fiduċja li tajna lill-investituri f'pajjiżna li tajna wkoll lill-poplu dik l-istess fiduċja illi jibqa' jonfoq u jżomm il-konsum il-petenz ta' konsum tiegħu. Għalli u nemmen li kienet dik deċiżjoni ewlenija strateġika li vera kienet teħtieġ il-kuraġġ biex tittieħed varja kompletament minn kif mexa gvern Malti fl-2008 fl-2009 meta kien hemm kriżi fil-miċkenda kienar imma nemmen li kienet deċiżjoni li hija korretta.